tinduna kemm pajjiż ċivilizzat bil-mod kif jittratta l-annimali. U jekk mhux sejjer żmerġ, di għala Mahatma Gandhi. U jekk u hekk naqlallu l-kappell fl-imqar tal-Panama. Jien issa li nex mal-partner tiegħi Kekettoni jiena u biss għal madwar 4 snin. U bqgħu ċerti li ma nistax nimmaġina ħajti mingħajru l-lume u kull min għandu xi petħali jaf x'qed ngħid. Dawk aħjar min-nies nismagħha miljun darba kuljum. U bejnietna kultant ikoll rajt li veru, sawa. Għax illum il-biċċa kbira tal-poplu Malti għaraf jagħti lil dawn il-kreaturi li għandhom ħila jnisslu tant ferħ u faraġ. Ir-rispett li ħaqhom. Ja kikettu hi. Għad baqa ħafna xi jsiren niftehmu. U b'xorti ħażina għatawn minn ma fhemx li dawn il-ħlejja għandhom ħsus eżatti bħal tagħna u bħalna għandhom dritt li jgħixu ħajja kuntenta. Kieku m'hawnx dan ġvinu ta' santwarji tal-annimali li jieħdu ħsieb dawk li jisfa' abbandunati imsieken. Jiena nħossni tassew gburi li l-Partit Nazzjonalista ħareġ batta proposti favur id-drittijiet tal-annimali. U jiena nixtieq nagħti semi biex nara li dawn iseħħu waqt li nkun il-leħen ta' dawk li bħali jħobbu l dawn il-ħlejjaq li jagħtu mingħajr ma jtorbu xejn lura. Sada tant jien għandi xi idea tiegħi li nixtieq nressa wkollu bħal pereżempju il-pets fl-isptar bħala terapija u l-ħabs biex jgħinu fir-riabilitazzjoni. Ideat li diġa qed jagħmlu suċċess pajjiżi oħra. Jiena nemmen pereżempju li tista' tinħoloq niċċa ta' turiżmu mhux tas-soltu. Imma li fil-fatt tista' tagħmlilna ħafna ġieħ u riklam tajjeb għal Malta. Fejn familji sħaħ jiġu jqattaw b'tala Malta jgħinu lill-volontiera tas-santwarji tal-annimali li l-gvern jgħinhom biex jibdew dan il-proġett u b'hekk ikunu jistgħu anke jiġġeneraw dħul biex ikabbru l-ħidma tagħhom. Imbagħad hemm il-problema ta' min iġġorr miegħu il-kelb tiegħu kull fejn imur. Bħali hu li qatt ma taf jekk hux se tkun mill-qux jew le. Jien naħseb li wasal iż-żmien li ssir diskussjoni serja fuq dan is-suġġett. Li tista' twassal fost oħrajn biex stabilimenti jinna bħal ħwienet, ristoranti u banek għalmenu jindikaw barra l-bib tagħhom jekk hu mhux pet friendly jew le. Jiena ninsab ċert li hemm ħafna nies oħra bħali li għandhom il-ħsibijiet tagħhom li jixtuqgħu jarawhom li jseħħu biex dawn l-aqwa ħbib li għandu l-bniedem kollha kemm huma hemm mhux inbiss, niftehmu, mhux imla rasu da sew. Ikollhom l-istima li jixirqilhom. Guys, aħsbu fihom ukoll din l-elezzjoni. Narawkom ħbib.